Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-Anġli Kustodji mqazza. U fit-twemmin tagħna l-insara li l-Anġli għaddejja ta' Alla huma wkoll għaddejja tagħna u li Alla u jaqduna billi jenuna fil-ħajja tagħna. San Basilju l-Kbir li għex fis-seklu 4 jgħallem li kull nisrani għandu ħdejh anġlu bħala protettur u raj tiegħu ħajwaslu għall-ħajja. Iżda t-tagħlim Kattoliku fl-Anġli protetturi għandu l-erq tiegħu ħafna qabel u saħansitra fl-Iskrittura mqazza. Fil-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika naqraw li l-Anġli bħal bnedmin huma ħlejqa intelligenti u ħielsa li jagħżlu li jħobbu mhux lilhom infushom imma lil Alla. Huma jħobbu wkoll lilna l-bnedmin għax jaraw fina ġbija ta' Alla. Għalhekk il-Knisja tallimna li sa mitfulija il-ħajja tal-bniedem imħarsa mill-Anġli Kustodji u bit-talb tagħhom. It-tifkira tal-Anġli Kustodji li kienet bdiet issir fi Spanja daħlet fil-kalendarju Ruman fis-seklu 17, meta devozzjoni lill-Anġli Kustodji kienet fil-qawwa tagħha. Niftakru llum fl-Anġli Kustodji tagħna, irrodu ħaj lil Alla l-Missier għal ħarsien tagħhom u nqimuhom bil-kelmiet tal-Knisja. Birku Anġli tal-Mulej, il-Mulej, faħruh u għalluh għal dejjem.